Fil-ġimgħat li ġejjin il-Kummissjoni Ewropea se tagħti lil pajjiżna 60 miljun euro mill-pjan ta' rkupru u reżiljenza li ġejjin minn fondi Ewropej. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet sena wara li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ġiet f'pajjiżna u approvat il-pjan ta' rkupru ta' pajjiżna. Wissa qegħdin nistennew li appik probabbilment il-ġimgħa d-dieħla ta' wara il-Kummissjoni Ewropea taddinna dak l-agreement li juri il-Kummissjoni aċċettat illi aħna wettaqna x-xogħol kollu biex bekk nirċievu is-60 miljuni li kien ftehim il-Prim Ministru mal-Kummissjoni Ewropea fl-ewwel sena tal-RRP. F'din l-intervista, Segretarju Parlamentari Bonnet spjega ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet li b'dawn il-fondi se jgawdu n-nies. Fost dawn hemm l-iskola tan-Nadur se jsir ix-xogħol fuq il-Bank tad-Dem f'San Ġwan u anki riformi fil-qasam tal-ġustizzja. Dan hekk kif se jkun hemm żieda fin-numru ta' avukati li jaħdmu fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Dan apparti li se jsir investiment fil-qalba diġitali f'kumpaniji żgħar u anki medji. F'din l-intervista, Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li bħalissa dejn diskussjonijiet dwar fondi apparti biex Malta jkollha fondi għall-enerġija nadifa. Bħalissa dejn diskussjonijiet min-naħa tagħna, il-Ministeru responsabbli mill-Enerġija u l-Kummissjoni Ewropea fejn Malta sa tiġi allokata madwar 15-25 miljun euro oħra taħt l-iskema Repower EU biex isiru proġetti u jisir proġett għax l-ammont ta' flus huwa dak li jsir proġett li jara illi Malta jkompli jagħmel il-qalba għal enerġija aktar nadifa. Permezz ta' dawn il-fondi Ewropej, Malta se jkollha enerġija aktar nadifa u rinnovabbli.